It-tfaddil tal-familja Maltin u Għawċin żdied fi żmien 6 snin daqskemm żdiedu fi 30 sena sħaħ. Dan joħroġ minn ċifri uffiċjali pubblikati fl-aħħar jiem u li dwarhom irrapportat il-Gazzetta Kulħadd. Jirriżulta li d-depożiti tal-Maltin u l-Għawċin laħqu 19 biljun euro u nofs, jew darbtejn u nofs aktar minn kemm kien f'Marzu tal-2013. Jekk wieħed jaqbad l-ammont ta' tfaddil fl-aħħar 6 snin kemm ilu Prim Ministru Robert Abela, jirriżulta li dan żdied b'6.3 biljun euro. Dan l-ammont hu ekwivalenti għal daqskemm żdied fi 30 sena sħaħ bejn l-1990 u l-2020. Apparti minn hekk din ix-xejra pożittiva komplet tissaħħaħ fl-aħħar sena kif id-depożiti żdiedu b'1.6 biljun euro jew medja ta' 130 miljun euro fix-xahar. Din iż-żieda fit-tfaddil tingħaqad ma tkabbir fil-bejħ mill-ħwienet lokali lil hinn mix-xiri online u r-rata ta' safar li kull ma jmur qed tkompli tiżdied. Dan kif l-ewwel 9 xhur tas-sena saru aktar minn 660,000 safra, jiġifieri bħala medja kull Malti u Għawċi sifer aktar minn darba. Skont il-Gazzetta Kulħadd dan kollu jirrifletti kif it-tkabbir ekonomiku qed jasal għand il-familji waqt li dan kollu juri r-reżiljenza tal-pajjiż quddiem l-isfidi li jista' jaffaċċja minn żmien għal ieħor.